kolli jgrubbi. U għabbieċir tijaj il-lejla bil-fisem il-Kumitat għal-Soċjetà fil-Armonika Santa Maria nil-għawkom għawm il-lejla għal-ftuħ ta' din il-wirja artistika bil-isem ta' Saqaf Wieħed. L-okkazzjoni ta' lejla għandha diversi tifsiriet importanti li jintisġu fl-imkien bħalma tintisġ it-tila li fuq għall-artist joħloq mill-ġenju it-talenti kbar tiegħu. Qabel xejn hija okkażjoni li tiġborna flimkien biex nammiraw il-ħila artistika ta' wieħed mill-aqwa wlied tal-Gżejjer tagħna, il-Kavalier Pawlu Camilleri Cauti. Dan l-ibel den tal-gżira oħna sejjer u sebbaħ ħafna u ħafna mill-gnejjes madwar il-pajjiż kollu, inkluża l-Mosta. U għalhekk nilqa' bil-ferħ fostna lir-rappreżentanti. Paolo, 1800 deċembru 1940. Meta kien għadu naqra ta' żagħżu, kiseb diploma f'arti mill-Press Art School ta' Londra. Wara, naraw inkompli tieda qawwija l-istudji artistiċi tiegħu ġewwa Ruma, Firenze u Perugia, taħt sur-mastrijiet magħrufa. Kemm dam l-Italja ħasem f'ħafna wrijiet li minnu ma kisibx għajt li fħir għax-xogħol tiegħu. Kien għallim tal-arti fl-iskejjel governattivi sew primari u fuqor sekondarji. L-ewwel xogħol tiegħu fil-Komor l-ura għas-Swiss. U għallura kien xira u kol il-soċjetà fil-Armonika.
të largo të kasat. Kamari jam të hëndë lokacioni bish, a parti të mërja permanente, ja, da pal ka pa vëllë kamele rekau, ki i saaf, e pintura sa viha dhe e nara faqqatë. We'll be right back.